Il-Prim-Ministru Joseph Muscat inawgura dar tal-anzjani fraħal ġdijt id-dar għanda sodot sodotu saret ta' 8 miljon euro mil-kumpanija Lionscare. i Il-direttur managerjali tal-kumpanija Mark Bajada għal il-gvern se jkun għet jishtri sodot kolla fid-dar waqt li l-kumpanija setkun għet toffri l-residenti fid-dar servizz tal-ola kualita. kif dak li l PPP ma l-gvern fejn il l-gvern mod esklusiv se jkun qed jixtri s-sodot kollha li aħna qegħdin nipprovdu f'din id-dar li huma 107 sodot li aħna nkunu nistgħu nagħtu servizz mod holistiku, inkludi l-ikel, il-kura, u s-sapport kollu meħtieċ. Id-direttur manġerjali tal-Ainsker, Mark Bajada, għalli d-dar se tkun et-toffri ambjent professjonali u dinji tuż, mammar blaħar teknoloġija. Finnaħat taħna, finnaħat tal offsinar ta' Malta, kienem kien bżon gbir għall kura tal-ansjani, b'investimenti fid fidjar tal anzjani u b centers. Aħna propju ndirizzajnija il għalliex nemnu il-li l-anzjant t-iżommu għattif, l-anzjant t-iżommu korat, għandu jkollu d-dinjeta, għandu jkollu s-sapport kollu meħtieċ biex jiex il tiegħu komda u b-sigurta. Sur għall li diġa impjani pjani sabiex jisiru estenzjonijiet f'din dinj residenza. tal futur minn dar sess edin naraw li kunem t parti uħra li għal-night shelter fejn fijan kunu nistaw nil-għaw njess għal-matul l-lejl kif ukoll daycare center li persuna jistegi għonjek u jagħmel il-ġurnata tiegħu flimkien ma' residenti l-oħra u jista' x'ngħid e, jgħix bħajja din jitużha Il-Prim-Ministru Joseph Muscat kellem dwar l-importanza ta' kura professjonali lejn l-anzjani e kif il-popolazzjoni anzjana qed kompliti tikber. Dr. Muscat faħar dan l-investiment li għalli se jkun qed jimla vojt fin-naħa tisfel tal-pajjiż. Għalli il gvern mux sejjaq għaf għaw lejn l-anzjani għankeb mizuri li naqsu t-taxxi minn fuq l-anzjani għara zidit uħra fil-pensionijiet. Id-dar se tkun qed timpiega mal-mitħaddim professjonali li għafna se jkunu mill-istessin għawi sabiex jitnaqqas li vjagġar.